L-Istrateġija Nazzjonali tal-Ikel hi mibnija fuq 3 pilastri. Bl-ewwel pilastru jipprioritizza l-vijabilità u l-importanza tas-setturi tal-bidja u l-akwakultura. It-tieni pilastru jindrizza l-fatt li Malta tistrieħ fuq l-importazzjoni tal-ikel iżda li għandu jkun hemm iktar pjani ta' kontingenza fejn titħares l-innovazzjoni teknoloġika fl-ikel u jsiru aktar investimenti fir-riservi tal-ikel waqt li jissaħħu l-arranġamenti ma' pajjiżi oħra. It-tielet pilastru jenfasizza l-ħtieġa li l-poplu jkun gburi bl-ikel lokali u iktar konxju dwar l-għażliet tiegħu fl-ikel. Id-direttur għas-sistemi tal-ikel Sonja Sammut qalet li Malta għandha ftehim ta' kummerċ ma' bdiewa fl-Unjoni Ewropea u ma' pajjiżi terzi. Semmiet il-bżonn li jkompli jitħares l-ambjent. Il-viżjoni ta' din l-istrateġija hija mibnija madwar il-prodott imma iktar mill-prodott il-produtturi, ġifieri dawk li aħna nsejħu il-local food heroes u tħares biex ikonna sistema iktar ġusta, iktar vijabbli u iktar reżiljenti. Is-Segretarju Parlamentari Alisha Buġeja Sajt qalet li l-konsum ta' ħut lokali u baxx u saħqet fuq il-bżonn li jittiekel iktar ħut lokali. Qalet li l-Gvern diġà adotta bosta miżuri fosthom sussidji diretti lis-sajjieda biex il-prezz jibqa' stabbli għall-konsumatur minkejja l-isfidi fl-aħħar snin. Aħna Malta bħala gżira il-fatt illi il-prodott mill-għalqa jew mill-baħar jasal f'inqas minn 12 siegħa fuq il-mejda tal-konsumatur ifisser illi l-prodott lokali fih ħafna vitamini u nutrijenti iktar milli jkollu prodott importat minn barra. Il-Ministru Anton Refolo qal li din l-istrateġija se twassal għal ġejjieni aħjar f'dan is-settur, inkluż bit-twettiq tal-proġett tal-Food Innovation Hub li se jkompli jsaħħaħ l-esperimentazzjoni u sostenibilità fl-ikel. Fost il-miżuri li jsemmi l-abbozz ta' strateġija hemm dik tal-eżenzjoni ta' taxxa fuq il-wirt ta' art agrikola, inċentivi għal sidien tal-art biex jikru l-art tal-bidja organika, iktar xandir tal-wirt gastronomiku Malti u studju dwar l-alf lokali għal bejjem.